F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Mela, Kalamita ikompli grazzi tal-qegħdin magħna u qed issegwuna. Magħna hawnhekk il-manager għall-komunikazzjoni Kane Said li mhux l-ewwel darba illi ġie hawnhekk iżurna u mhux l-ewwel darba li tkellimna dwar il-lob responsabbli u kemm importanti li wieħed jaraf jew inkella jipprova għall-inqas li jagħmel l-ewwel pass li xkultant u mhux l-ewwel darba tkellimna fuq huwa diffiċli. Imma li naslu għand ir-Responsible Gaming Foundation fejn ma jkunu jistgħu jgħinuna b'ħafna modi differenti. One of sinar tajjeb lilek. One of sinar tajjeb lilek, Tiziana, lit-tim kollu ta' Kalamita u lit-telespettaturi. Mela, il-ġimgħa li għaddiet il-fondazzjoni ġiet ippreżentata bistħarriġ kampanja ta' għarfien Take Action. Ekku, il-kampanja ta' għarfien Take Action kienet kampanja parti minn proġett wiesa, proġett finanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew u parti mill-proġett kien hemm li irid isir stħarriġ survey wara l-kampanja, wara x-xhur tal-kampanja biex naraw number one l-impatt li ħallit il-kampanja fuq il-pubbliku hemm barra. U number two nanalizzaw ukoll perċezzjonijiet vis-à-vis kemm il-lob virtwali gaming kif ukoll il-lob tal-azzard gambling. U nikkollaboraw dawn ir-riżultati mal-istatistika li konna ħriġna wkoll parti mill-proġett fl-2019. Sewwa. X'konklużjonijiet ħarġu minn dan l-istħarriġ? Meta qabbilna riżultati mal-2019, l-ewwel ħaġa viżavi perċezzjonijiet ħarġu li il-predominanza kemm tal-lob virtwali u kemm tal-lob tal-azzard naqset. Issa, iżżomm f'moħħok ukoll il-finanzjament tal-persuna. Għaliex il-lob tal-azzard naqas, għaliex il-pagamenti, il-riskju tal-flus naqas, għaliex jista' jagħti il-każ li l-persuni minħabba diversi raġunijiet sabu inqas flus fil-but. Sewwa. Allura l-persuna toqgħod kemm xejn aktar attenta biex tirriskja flusha biex tilab flusha waqt il-lob tal-azzard. Minkejja dan it-tnaqqis rajna li l-livell tal-lob virtwali u lob tal-azzard fost iż-żgħażagħ baqa' kemm xejn l-istess. Barra mill-perċezzjoni tal-lob virtwali u l-lob tal-azzard nistgħu wkoll naraw l-effett tal-kampanja fuq il-pubbliku hemm barra, l-impatt tal-kampanja fejn rajna li tista' tgħid il-maġġoranza tal-popolazzjoni taf bil-fondazzjoni u bis-servizzi li l-fondazzjoni toffri. U aktar minn hekk li nofs dik il-maġġoranza semgħu l-ewwel darba bil-fondazzjoni permezz tal-kampanja ta' għarfien. Allura hemmhekk naraw li l-fondazzjoni kellha impatt tajjeb fuq il-pubbliku in ġenerali hemm barra. Rajna wkoll li l-aktar persuni tista' tgħid li jafu bil-fondazzjoni huma dawk il-persuni li jilagħbu b'mod eċċessiv. Hemmhekk il-fondazzjoni tista' tgħid laħqet wieħed mill-għanijiet tagħha wkoll għaliex għax il-messaġġi tagħna ta' promozzjoni nimmirawhom lil kulħadd imma nimmirawhom b'mod speċjali lil min qed ibati mill-problematiċi, mill-reperkussjonijiet, mill-vizzju. Allura hemmhekk sibna li l-kampanja kienet ta' ġid għall-Fondazzjoni Tiziana. Sewwa. Jiena nemmen u di anke hawnhekk ngħidha fil-programm milli meta niltaqgħu ma' guests mistednin bħalkom aħna nkunu qed nitgħallmu wkoll. Jien naħseb intom ukoll titgħallmu minn esperjenza bħal din. Titgħallem dejjem kemm il-ħażin u kemm it-tajjeb. Normalment titgħallem aktar mill-ħażin sfortunatament fil-ħajja.
Imma iva permezz il-kampanja rajna x'aħna qegħdin nagħmlu tajjeb u x'nistgħu nagħmlu aħjar. Eżatt. U ovvjament kampanja bħal din turik biċ-ċar fejn qiegħed tonqos pereżempju, u hemmhekk aħna ħankunu qegħdin nużaw ir-riżultati ta' dan il-post survey tista' ssejjaħlu hekk bħala bażi u dejjem naħdmu fuqu. Għaliex huwa importanti l-kunċett ta' lob responsabbli. Iva Tiziana, illum il-ġurnata dejjem nisimgħu każijiet fuq l-aħbarijiet li jorbtu b'xi mod jew ieħor mal-lob tal-azzart eċċessiv. Importanti li nużaw din l-attività mhux għal deni imma għal ġid. U x'inhu l-ġid li jorbot minnu miegħu l-lob tal-azzart? Għandek ġid soċjali ġifieri inti meta tmur kazino pereżempju qed tiltaqa' man-nies qed tissoċjalizza man-nies. Jekk inti mort it-tombla pereżempju, anzi għandu mort it-tombla inti qed tissoċjalizza man-nies u tieħu pjaċir ma' sħabek. Ejja nżommu dak il-livell ta' pjaċir. U kif nżommu dak il-livell ta' pjaċir? Billi nżommu l-kontroll fuq butna. Jekk jiena kapaċi nonfoq 50 euro f'lejla lob tal-azzart, ma biex naqbeż dak l-ammont, għax inkun qed nirriski mhux biss għalija, imma anke għal persuni maħbubin tal-madwar tiegħi. Mhux biss il-flus irid ikollna kontroll imma anke dejjem nirrepeti fil-ħin. Jekk jiena mort waħda tombla matul il-ġimgħa, m'għandix għalfejn inżid darbtejn jew inkella 3 darbiet. Aktar ma tmur aktar inti se tonfoq. Allura tajjeb li nżommu kontroll u tajjeb li permezz dan il-kontroll nkunu responsabbli ta' tali attività. Għaliex għax kulħadd jaf illum il-ġurnata li l-esaġerazzjoni torbot magħha diversi problematiċi. Il-problematiċi huma kbar, nerġa' ngħid nisimgħu kemm il-darba fuq l-aħbarijiet b'każ il-qorti, tajjeb li nżommu kontroll u permezz dak il-kontroll nżommu l-pjaċir Tiziana biex ma naqgħux vizzi. Qed nara wkoll fuq l-screens tagħna l-helpline 1777 u anke l-website inkella f'kull tista' tgħid pjattaforma ta' social media, Facebook, Instagram, kollox tista' tgħid Twitter, fuq YouTube. Daw kollha ħajjejnu biex anke intom segwu waraw biex jekk inti qed tħoss illi tixtieq titkellem mal-fondazzjoni, tibżax ma se jgħidulek xejn mhux se jirrabjaw miegħek, imma inti tkun għamilt diġà l-ewwel pass importanti ħafna illi diġà tkellimt ma' xi ħadd illi jista' jiggwidak. Xi kultant forsi nsibu il-ħabib, il-ħabiba, xi nies tad-dar eżempju, li forsi niżvugaw ħanajtek magħhom. Imma mbagħad hemm bżonn. L-ewwel kuntatt mhux viżavi l-vizzjat biss. Anyone. L-ewwel kuntatt li jkollna fil-rutini ta' kuljum tagħna huwa mal-persuni mal-maħbubin tagħna, mal-persuni tal-madwar. Huma l-ewwel nies li jindunaw li hemm xi ħaġa tajba jew inkella hemm xi ħaġa ħażina għaddejja. Sa dan it-tant jiena dejjem inħeġġeġ li jekk persuna tkun għaddejja minn riperkussjonijiet tkun qiegħda dara mal-ħajt, tajjeb li l-ewwel ħaġa li tagħmel li tirrealizza li għandha problema u li tirrealizza li għandha bżonn is-support. U tikkomunika Tiziana, importanti. Għal xejn nikkomunikaw mal-persuni tal-madwar bil-problemi li għandna l-bank, bil-problemi li għandna man-nies, eċċetera, eċċetera, u meta niġu għassijunna ma nammettux li għandna issue u rridu s-support. Mhux hekk. Allura, barra li nikkomunikaw importanti li we go all the way, Tiziana, ġifieri nfittxu s-support u noqogħdu għalli jgħidulna l-professjonisti. U hemmhekk nippruvaw neqilbu l-folja tagħna l-pożittiv. Ma jistax jiġi persuna oħra jekk mhux l-individwu li il-persuna li għaddejja mill-vizzju tista' tkun akkumpanjata mill-maħbub tagħha jew mill-maħbuba tagħha. Tista' tkun appuntata. Tista' wkoll l-importanti li l-persuna per se li jkollu l-problema jammetti li għandu problema u jrid ifittex is-support.
aħna ikonna diversi każijiet telefonati fejn il-persuna tirrikjedi booking il-premises tagħna f'konfidenzjalità assoluta, iċemplulna il-maħbubin tagħha pereżempju biex tagħmel formula ta' esklużjoni. Insiru nafu bil-mod il-mod li l-persuna maċċettax li għandha issue u kif niġu wassijunnu l-appuntament jitħassar. Terġi ċemplilna l-istess maħbuba u tgħidilna bil-problemi li għandu l-partner tagħha. Għal xejn iċċemplu jekk il-partner ma jkunx lest ta' gazz biżżejjed biex jaqleb ħajtu għall-aħjar. Dat nitkellmu m'hemmx irġiel u nisa, kulħadd, ġifieri. Ekku. Aħna nagħtu eżempji biss hawnhekk xi kultant nirreferu għal. Ekku, is-support qiegħed hemm, is-servizzi ta' support qegħdin hemmhekk u aħna huwa d-dmir u d-dover tagħna u huwa d-dmir u d-dover tas-soċjetà li tipprovdih dak is-support. Mela, il-helpline 1777 għal daw kollha li jixtiequ jsaqsu mistoqsija, għal daw kollha li jixtiequ jitkellmu mal-fondazzjoni, tinkwetawx, tiddejqux, numru ta' ħanajtek. Il-1777 huwa linja ta' support free phone, ġifieri ma tħallas biex tużah, jekk saħansitra tiddejjaq is-semma leħnek tista' tuża chatline fuq il-website tagħna li qiegħda miżla fuq l-iskrin. Kont se għedkom esperti jiena, imma intom nies ukoll forsi mħarġin li jistgħu jagħtu dik il-kelma li aħna għandna bżonn nisimgħu biex nagħmlu iktar kuraġġ wara kollox. Grazzi ħafna lilek, Kejn, komplament tal-ġurnata tajba lilek. Intom se tibqgħu hemm ma' xkalamita għadu mhux lest, fadlinna naqra.